Merħba, sinjuri. Edinaw l-lum biex nniedu ktib ieħor ta' Albert Camus wara li nedejna il-waqa f'Novembru li għadda, din id-darba il-dram li kiteb għall-istess ċiklu tal-assurd li jismu Caligula. Biex jgħinuna f'din it-tnedija tal-ktieb illi Faraxa Publishing u jiena xtaqna niddedikaw il-memorja ta' mibki Oliver Friġġieri, għandna żewġ atturi mit-Theatre Lab Malta, Clive u Claire Piscopo, li sa jiftħu b'xena mill-ewwel att fejn naraw is-sitwazzjoni kif inhi fir-rigward ta' il-protagonist meta jidħol lura wara li għamel jimsħaħ jiġġerra fit-toroq ta' Ruma. Qed tibki? Iva, Sonja. Imma ngħid wara kollox, x'hemm li nbidel? Jekk hu minnu li kont tħobb il-Drusilla, kont tħobba fl-istess ħin li kont tħobb lili u ħafna oħrajn. Ma narax il-għala mewta kellha x'titrott warajk 3 ijiem u 3 ilji li ġol kampanja u treġġak lura b'dak il-wiċċ għaddibi? Miġnuna, min qed ikellmek fuq Drusilla? Possibbli ma tasalx tistħajjel raġel jikbi għal ħaġa oħra jekk mhux l-imħabba? Skużi, Kajju, iżda jien qed nipprova nifhem. L-irġiel jikbu għax l-affarijiet mhumiex kif suppost ikunu. Oqgħod Sonja. Immiq qrib tiegħi. Nagħmel dak li trid. Bniedma tal-età tiegħi taf li l-ħajja mhix tajba. Iżda jekk il-ħażenijat fid-dinja, il-għala żżid miegħu. Int ma tistax tifhem? X'importa? Jien forsi qed ninqala minn hawn, iżda qed inħoss ħlejjaq bla isem jimbtu ġewwa fija. X'se naqbad nagħmel kontrihom? Sonja, jien kont naf li wieħed seta' kien ikun iddisprat, iżda ma kontx naf x'kienet tfisser din il-kelma. Bħal kulħadd kont naħseb li xi marda fir-ruħ, iżda le, huwa l-ġisem li jbati. Inħossu ġieħ f'ġildi, f'sidri, fl-infiesel. Inħoss rasi battala, inħoss nirrid naqla. U l-aktar ħaġa orribli dit-toma li għandi ġo ħalqi. Mhux ta' dem, lanqas ta' mewt, jew ta' deni, iżda dawn kollha flimkien. Biżżejjed inċaqlaq il-sieni li ma jerġax isir kollox iswed u n-nies iqallawni. Kemmi ħaġa jibsa ma tiġġerrax li ssir bniedem. Jeħtieġ li torqod. Torqod fit-tul. Tintelaq u ma tqis xejn aktar. Nisar jien biex inżommok taħt għajnejja intu torqod. X'int tqum, id-dinja lejk tirkupra tomita. Għamel mela użu mis-seta li għandek sabiex tħobb aktar dak li għadu jista' jinħabb. Dak li hu possibbli. Jistħoqlu wkoll jingħata l-opportunità tiegħu. Iżda jeħtieġ li rqad. Jeħtieġ li wieħed jintelaq. U dan mhux possibbli. Hekk jaħseb dak li jkun wara li ejja. Jiġi żmien li fih jakkwista id soda mill-ġdid. Iżda jeħtieġ tkun taf fejn qiegħda. U x'nambija id soda? X'tiswili dis-seta daqshekk tal-għaġeb jekk ma nkunx nista' nibdel l-ordni tal-affarijiet? Jekk ma nkunx nista' nġiel ix-xemx tinżel fil-vant li jonqos l-ġieħ u lin-nies ma jmutux aktar. Le, Sonja, ma tkunx tagħmel differenza lija norqodx jew niqpax imqajjem. Jekk ma nkunx nista' naġixxi l fuq mill-ordni ta' did-dinja. Immek tfisser li trid tagħmel lilek innifsek daqs l-allat. Ma nafx bġennar minnu dan. Int taħsibni miġnun int ukoll? U madankollu, x'inhu Alla sabiex jien nixxennaq nkun daqsu? Dak li llum nixxennaq għalih bil-forzi tiegħi kollha u l-fuq mill-allat. Jien qed nieħu taħt idejja saltna fejn l-impossibbli sultan. M'intix se tkun tista' tagħmel mis-sema dak li s-sema mhux, li wiċċ sabiħ isir wiċċ ikraħ, wieħed ikraħ, li l-qalb ta' bniedem ma tħossx. Jien irrid inħallat is-sema mal-baħar. Inħawat il-kruha ma' żbuħija. Insawweb id-daħ mid-batija. Hemm it-tajjeb u l-ħażin, dak li hu nobbli u dak li hu baxx, dak li hu xieraq u li mhux. Naħliflek li xejn minn dan mhux ser jinbidel. Għandi rrieda li nibdlu. Se nagħti lil das-seklu d-don tal-ugwaljanza. U meta kollox ikun imwitti, sa fl-aħħar l-impossibbli fid-dinja, il-qamar ġo jdejja l-ula forsi jiena stess trasformatu d-dinja miegħi.
allura sa fl-aħħar in-nies ma jmutux u jkunu ħinjin. Mintix se tkun tista' tiċħat l-imħabba. L-imħabba ċesonja. Tallimt li ma tfisser xejn. U li ieħor li għandu r-raġun, it-teżor pubbliku. Smajtu tajjeb inti le? Kollox minn hemm jibda. Min issa li se nibda ngħix jiena sal-aħħar. Ngħix ċesonja. Tgħix huwa l-maqlub ta' tħobb. Jien li qed ngħidulek dan u jien li qed nistiednek għal festa bla limiti, għal proċess ġenerali, għall isbaħ spettaklu possibbli. U jeħtieġ li kolli n-nies, l-ispettaturi, il-vittmi u l-ħatja. Daħlulhom l-ħatja. Jeħtieġ ikolli nies ħatja qudiemi u hekk huma l-koll. Irrid li jiddaħħlu li kkundannati għal-mewt. U l-pubbliku. Irrid li jkolli l-pubbliku tiegħi. Imħalfin, xieda, akkużati, il-koll ikkundannati minn qabel. ċesonja, se nurihom jien dak li qatt ma raw qabel. L-uniku bniedem ħieles f'dan l-imperu. U int, ċesonja, int se tobdini. Sejra tgħinni u għal dejjem. Din se tkun ħaġa tal-aġeb. Aħlef li se tgħinni, ċesonja. M'għandix għalfejn naħlef la darba nħobbok. Int se tagħmel kull ma se ngħidlek. Kollox nagħmel Caligula imma jieqaf. Se tkun kifra. Kifra. Demmek tabaqqa u qalbek samma. Demmek tabaqqa u qalbek samma. Qalbi samma. U anka int se tbati. Iva Caligula, imma qed inħossni niġġennen. Ejjew il-koll. Ersqu. Qed nordnalkom tersqu. Dan l-imperatur li qed jeżiġi li tersqu. Ejjew, aġlu, u sta inti ċesonja ejja ersaq. Xejn aktar, rajtikx? Daqshekk tifkiriet, l-ġuħ kollha jisparixxu. Xejn aktar. U taf xieqpa? Ersaq aktar. Ħares. Ersaq ħares. Caligula. Caligula. Din is-silta meħuda mill-ewwel qatt ta' dram turina lil Caligula mibdul. Inkunu nistgħu nitkellmu fuq l-implikazzjoni ta' dan il-mument partikolari iktar il-qoddim. Nibda però biex ngħid illi Albert Camus kiteb dan id-dram fit-38, voldri s-sena 1938, meta hu kien imexxi l-ekip du teatr fl-Alġerija. Ovvjament ma ġiex ippubblikat fl-Alġerija, imma ġie ppubblikat iktar tard fi Franza. Kien qisu sentejn wara li telaq mill-Partit Komunista, imma ukoll Camus ried illi wara l-esperjenza ta' marda qalila illi kellu it-tuberkulożi ried ukoll jieqaf fuq it-tema tal-assurd. L-assurd illi diġà kellu f'moħħu jikteb fit-tul sew fuq il-livell ta' ħsibijiet fl-Omid de Sisyphe, kif ukoll permezz ta' narrattiva illi insibuh jesprimija fl-etranger. Permezz ta' drama ried mbagħad jolqot sitwazzjonijiet. Dan id-dram u dram ieħor illi qatt noħorġu il qudiem illi huwa le malentendu, il-malintis, jew il-qui pro quo. Il-fattu illi kien hemm fl-ideat tal-assurd affarijiet illi fl-istess ħin il-Camus kienu jattirawh. Biss il-pożizzjoni tiegħu dejjem kienet illi l-assurd trid taqaflu għax jirkbek. Caligula, narġa' lura għal ktieb li qegħdin inniedu illum, jaf illi għandu poter kbir. Dan il-poter rrid jużah biex il-verità mhux tingħad biss, imma il-verità jagħmel minnha mezz ta' ġustizzja. Il-ġustizzja tiegħu però hija ġustizzja rrieda.
U jeqret Kamu blajnuna ta' ħaddieħor. Jgħinu prinċipalment nsibu lil-Eligonu. Dan kien skjaf illi spiċċa b'ħafna poter fideħ grazzi għal Caligula. Kien mela sar il-kompliċi ta' min sejjer jeqret ħafna nies. Miegħu kien hemm ukoll dawk illi kienu affaxxinati mill-imperatur. Xipjun, il-poeta, kien wieħed minnhom, però ma kienx jgħinu fl-atti kriminali tiegħu. Kien affaxxinat, qatillu saħansitra l-missieru, imma ma setax isib fih is-saħħa li jirreaġixxi. Jirreaġixxi għal raġunijiet ta' ħsieb u raġunijiet voldiri li huma ġusti insibu lil xerea. Dan konxju illi Caligula qabes il-limiti, irrid isib il-mument propizju biex jeqirdu. Imma biex jinqered irrid is-sapport. Imma s-sapport seta' jsibu biss minn nies illi ir-raġunijiet tagħhom ma kinux għolja, ma kinux nobli bħalma kienu tiegħu. Dan in-nies huma il-patrizzi. Il-patrizzi Kamu ma jpinġihomx ħelwin. L-iktar wieħed illi jpinġi jikraħ huwa il-patrizzju xieħ li saħansitra jirreferi għalih bħala dublet permezz ta' Caligula illi dana dejjem isejjaħlu żbejħa. Imma warajh hemm karattru li nsibuh madwarna fis-soċjetà. Ħafna drabi huma daw in-nies ġifa illi moħħhom biex igawdu sal-aħħar nifs ta' ħajjithom. Immiktar minn hekk lil patrizzju xwejjaħ iġibu jpinġih bħala traditur. Sansitra minn wara dar sħabu imur biex jafża lil Caligula xemlest għalih. U Caligula juri illi ma jistmax lil dan il-personaġġ, lil dan il-bniedem, għax jgħidlu jew inti ġifa jew inti ġagbin. La l-waħda u laqqas l-oħra ma kien sejjer jammetti għaliex it-tnejn li huma kienu sa jwasluh li xwejjaħ biex jiġi kastigat. U għalhekk Caligula wera bil-lob tal-kliem illi nies bħal dawn huma fostlar li tista' tiltaqa' magħhom fis-soċjetà. Hemm ovvjament il-ħsibijiet il-kbar insejħilhom jien illi wara kollox Caligula innifsu fl-aħħar tad-dram jurina illi żbalja jew illi jagħmel l-għażliet ħażiena. Imma qabel ma ngħaddu għax-xena finali fejn Caligula jispiċċa saħansitra biex joqtol lil mara tiegħu Ċeżonja, ta' min ngħidu li f'din il-mara u jara l-kompliċi, imma jara wkoll id-debbulizza. Din kienet taf li jmur man-nisa l-oħra. Qudiema stess insibuh illi qiegħed jittanta mara ta' wieħed mill-patrizzi. Imma dajfa wisq u anka konxja mill-fatt illi hija kera u għalhekk posta biżżejjed għaliha li tkun ma' ġenbu. Naturalment
taf illi dak li qed jagħmel żewġa mhuwiex sew. Tixtieq illi kellha l-influenza biex tibdlu imma taf ukoll illi mhijiex f'pożizzjoni li tagħmel dan. Hawnhekk inħalli lill-atturi biex jagħtuna l-aħħar xena fejn saħansitra Ċesonja Mart Caligula tispiċċa maqtula minn żewġa. Fidejkom. Fuq xiex qed taħseb? Fuq downtown. Mbagħad fuq hekk ukoll. Ma dan kollu wieħed. X'inqala? Xi pjun telaq. Spiċċat il-ħbiberija lija. Immint, inti la għadek hawn nistaqsijin li l-nifsi. Għax noġbok. Le, naħseb kont kieku nifhem li kelli nibatek għal-mewt. Kienet tkun soluzzjoni. Għamel hekk mela. Ma nistax imma mqara l-minuta tintelaq ħalli tgħix b'mod ħieles. Issa il-niftit ta' snin mhux ħażin neżerċita ruħi biex ngħix mod ħieles. Jien mhux fuq hekk qiegħda ngħid. Ifhimni sew Kajju. Tgħidx kemm wieħed jista' jħossu tajjeb, jgħix u jħobb qalbu safja? Kull wieħed jirbaħ is-safa tiegħu kif jista'. Jien billi nsus wara l-essenzjali. Daqshekk xejn ma jżommni wara kollox milli nibatek għall-mewt. Kienet tkun il-kliela tal-karriera tiegħi. Stramba l-biċċa. Meta ma noqtolx inħossni sfajt waħdi. Il-ħajjin mhux biżżejjed biex jimlew l-univers u jkeċċu d-dwejjaq. X'kien tkunu l-kolem, iġġeluni nħoss void bla qis fejn ħarsi ma tasalx. Inħossni sew biss għal bdawk maqtulin minni. Huma veri tassew, huma bħali, qed jistennewni u jrossu madwari. Ikolli dialogi fit-tul mal-wieħed u mal-ieħor li werżaq lejja biex neħilsu mill-mewt u jien ġelthom jaqtawlu l-sienu. Ejja, imtet qrib tiegħi. Qiegħed rasek fuq il-kubtejja. Hekk tħossok tajjeb. Kollox jiskot. Kollox jiskot. Ngħidlek qed teżaġera. M'intix tisimgħu dadvenvin ta' xwabel? M'intix tintebaħ bdil-ħamba tal-fajta maħnuqa jikxfu l-mibeta tissajja warajja? Ħadd mhux ser jazzarda. L-istupidità iva mhux le. Le, dik ma toqtolx. Tagħmel lin-nies ġwejda. Toqtol Ċesonja. Issir qattila meta tqis lilha nnifisha mżebilħa. Ma mhux dawk li naqtiltilhom lil uliedhom, jew lil missierhom li sejrin jassassinawni, le. Dawk fehmu. Iżommu miegħi. Għandhom l-istess toma f'ħalqhom. Iżda l-oħrajn? Dawk li għaddejthom biż-żmien iddeħiqt bihom? M'għandix jħarisni kontra l-vanità tagħhom. Niddefenduk aħna. Għataw ħafna minna li nħobbuk. Kull ma jmur qed tonqsu dejjem aktar. Jien għamilt li kien hemm bżonn sabiex nasal għal dan. U mbagħad ejja nkunu ġusti. Mhux l-istupidità biss kontrija. Għandi kontra tiegħi wkoll is-setqa u l-qlubija ta' dawk li jridu jkunu ħienja. Le, mhux ser joqtluk. Jew kellha tinżel xi ħaġa mis-sema temmhom qabel ma jkunu laħqu messewk. Mis-sema. Imsejkna mara sema m'hemmx. Imma l-għala din l-imħabba kollha f'salt wieħed, la mhix fil-ftehim ta' bejnietna. Mhux biżejjed mela narak toqtol lill-oħrajn. Jeħtieġ li wkoll insilna fli ser tinqatel. Mhux biżejjed nilqek għafsi u nfarrak inxomm mir-riħa tad-demm li ċarċart x'inti twiżżen fuq zaqqi. Ma jgħaddix jum li ma narax tmut biċċa oħra fik li għandha mill-bniedem. Jien illum xieħa, ma fadallix wisq biex nikrih, jiena naf. Iżda d-dieqa li nħossa għalik, issa tant tkidni li m'għadux importani li ma tħobbnix. Kull ma nixtieq kieku nara lilek infejjaq. Inta għadek naqra ta' tifel. Għandek ħajja kollha kemm hi quddiemek. U x'inhu mela li qed titlob akbar minn ħajja kollha kemm hi? Issa diġà ilek hawn ftit ta' żmien sew. Minnu. Iżdin sejjer iżommni u x'tassew. Ma nafx. Jien naf biss il-għala inti hawn. Għallilji li kollha li fihom il-pjaċir kien ixoqni u bla jena. U għal dak kollu li taf madwari. Għandi 29 sena. Ftit. Iżda f'din is-sija li fija b'dana kollu ħajti tidher fajnejja daqstant twila, miżawda b'tant trofej. Insomma, tant laħqet il-milja tagħha, inti tiqpa' xu taħħarija. U jien ma nistax inżomm milli nħoss speċi ta'
tenerezza vulgari lej il-mara xi ħalli sejra ssir? Ejd li trid iżżommni. Ma nafx. Jien konxju biss, u din l-iktar ħaġa terribli, li dit tenerezza vulgari hi l-unika sentiment safi li tatni ħajti sa issa. Ma jkunx aħjar jekk tejb l-aħħar xut? Da mhux importanti. Inħossni ħinja b'dak li jetli. Iżda l-għala ma nistax naqsam dilena miegħek. Min jgħidlek li jien min ixħini? Ilena ħanina, ma tgħix bil-qirda. Jiġifieri mela hemm żewġ tipi ta' jena u jien għażil dik tal-qattila. Għax jien ħini. Kien hemm żmien li fih kont naħseb li l-ħaqt it-tarfnet ta' dbatija, qaf li le? Wieħed jista' jasal saħansitra ibad minn hekk. U fit-tmiem dat-territorju hemm għaxqa ta' għena bla fejda. Ħares lejja. Nitħaq Sonja, x'kien naħseb kif Ruma kollha damet snin tevita li tlissen isem Drusilla. Għax Ruma damet fi żball snin sħaħ. L-imħabba mhix biżejjed għalija. Danu li fim dak iż-żmien. Danu li qed inkompli nifhem illum jiena nħares lejk. Tħobb persuna jfisser taċċetta li tixjieħ magħha. Minix kapaċi nasel din l-imħabba jiena. Drusilla xieħa. Kienet tkun ħafna qar minn Drusilla mejta. Wieħed jemmen li raġel ibati għax f'ġurnata minnhom tmut il-persuna li jħobbu. Iżda tbatija vera tiegħu hija anqas futili. Hija dik li jintebaħ kemm fil-fatt lanqas niktu ma jtul. Saħansitra l-għali jispiċċa bla sens. Kif qed tara ma kelli jebda skuża mqaddel ta' xi mħabba jew oħra. Laqqas l-imral li jġib miegħu swit il-qalb. M'għandix alibi. Iżdekku, illum inħossni saħansitra iktar ħieles milli kont stinilu. Meħlus kif jien mit-tifkira u mill-illużjoni. Jiena naf li xejn mu dejjemi. Tgħidx fija tkun taf dil-ħaġa. 2 jew 3 fl-istorja kellna esperjenza tagħha ta' bil-ħaq. Twettaqna f'din lena tal-ġen. Sonja, insegwejt sa tmiema traċedja tas-sew kurjuża. Wasal iż-żmien li jingħalaq is-siparju fuq ħajtek. Hawnhekk Caligula idur minn waraja u jgħaddi Driow sa Mingbu madwaron Sonja. Allura jissejjaħena dal-ħelsien tal-biża. Caligula jafas ftit bid-Driow Grizmejn Sonja. Tiddubitax Sonja. Minajru jien kont kieku nkun raġel sodisfatt. Bis-saħħa tiegħu ksibt il-kjaroviġenza divina tas-solitarju. Jiena ngħix, noqtol, neżerċita s-seta miġnuna tal-qerriet, li seta tilħalliq fejna tidher paljaċċata. Dan li jfisser li tkun ħieni. Din Elena, dak il-ħlas insapportabbli. Dak id-disprezz universali, id-dem il-mibeda madwari, dak l-iżolament li ma bħalu tal-bniedem li jżomm taħt għajnejh ħajtu kollha. Elena blaqis tal-assassin li jqpa mhux ikkastigat. Dik il-loġika ma taħfirix li tisħaq ħajjet in-nies, li tisħaq lilek, Sonja. Sabiex jien nasal sa fl-aħħar as-solitudni eterna li mxenna għalija. Kajju. Le, irtubija ta' xejn. Jak tiċnaqtawa, għax il-ħin qed jafas. Il-ħin qed jafas. Aziza Sonja. U hawn tinqatel il-mara ta' Kajju. Għalih anka il-mara tiegħu kienet ħatja. Però immedjatament wara jgħid illi is-soluzzjoni mhijiex li toqtol. U jispiċċa biex jinqatel minn Patrizzi u l-grupp tagħhom eżatt wara. Il-punt jibqa' illi għandkom fidejkom, sinjuri, l-ktieb illi jimmarka permezz tal-palk dan l-eluq ta' ċiklu dwar l-assurt. Li Albert Camus rrit warajh itina ċiklu ieħor, iċ-ċiklu tar-ribelli, iċ-ċiklu tar-rivoluzzjoni. Min jinteressaħ jakwista dan il-ktieb
jista' isib l-informazzjoni kollha fuq www.farashabooks.com. Grazzi.